fl-istudio magħna s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, Dr. Paul Borg Olivier. Tal-ġiet reporter. Grazie lilek. Kemm ilek segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista? X'inhu ma l-affarijiet ewlenin fil-qosor ovvjament li nbidlu jew li biddilt jew li rajt li nbidlu? Jiena li segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista kważi għal sena, ġifieri f'Ġunju, fl-aħħar ta' Ġunju nagħlaq sena. Naħseb illi dak illi provajna nagħmlu għal din is-sena hija li inkomplu nibnu fuq il-passat tagħna. Komplu nibnu anka billi niftħu il-partit għal parteċipazzjoni qusa ta' nies li anka mhux forsi li neċessarjament sa żmien ilu kienu jħossuhom komdi fil-Partit Nazzjonalista. Meta ftaħna d-dar ċentrali, meta l-Prim Ministru fetaħ id-dar ċentrali f'Ġunju tas-sena l-oħra, qal li dan huwa post fejn jitwildu li ideat u jitwettqu t-tagħmiet. L-ideat mhumiex biss tal-Partit Nazzjonalista, imma id-dar ċentrali, Partit Nazzjonalista għandu jkun post fejn jiġu skambjati l-ideat u jitweldu tagħmiet ġodda. Naħseb illi f'din is-sena ħloqniha u nixtieq li nkompli noħloqha. Lilin minn da kollu, hemm ukoll imbagħad il-kritika li ssir fil-konfront jew mhux neċessarjament pubblikament li l-Partit Nazzjonalista m'għadux dak li kien. Anka jekk tħares li pereżempju ċertu kandidati li ntażlu għall-Parlament Ewropew fis-semm il-Partit Nazzjonalista hemm ismijiet li ħadpa kien jimmaġina, anzi nies li kienu tkellmu kontra l-partit stess, nies li kienu fuq in-naħa l-oħra tal-frontiera. Naħseb li dak huwa sabiħ li l-Partit Nazzjonalista kapaċi jiftaħ idejh għal kulħadd mingħajr ma jiġħad il-prinċipji u l-valuri tiegħu, il-valuri tal-partit. Jista' jkun ukoll li qed issirek biex kemm jista' jkun tferxu il-possibilità li għandkom kull dritt tagħmlu ovvjament li tixorbu kull vot li jista' jkun hemm fl-istalla. Ma naħsibx, naħseb illi l-lista tal-kandidatura li għandna l-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew hija diversi strumenti illi waħedhom jistgħu jdoqqu tajjeb imma maqudin fl-imkien jistgħu jagħmlu orkestra tajba. Naħseb illi dak illi provajna nagħmlu għal din l-elezzjoni. Orkestra li jdoqqu kanta li jena differenti, ġifri għandek nis li littalment għandhom idejat pjuttost differenti, ġifri għandek nis li kważi anka huma kritiċi ta' pożizzjoni tal-gvern. Jiena għatlek li huma strumenti mużikali li waħedhom idoqqu tajjeb, imma flimkien idoqqu orkestra tajba. Ġifri mhux punk band imma orkestra tal-opera. Ġifieri li meta punk band tista' wkoll tkun tajba. Ġifieri jiena naħseb li għandna line-up ta' kandidati illi jirriflettu l-aspirazzjonijiet tan-nies, għandna line-up ta' kandidati illi jimmilitaw fl-ambjent, jiġġildu għall-ambjent, għandna kandidati illi jemnu fix-xogħol illi hija tema prinċipali ta' dawn il-ġimgħat illi għandna quddiemna, għandna kandidati illi għandhom esperjenza fit-tħaddim tal-Unjoni Ewropea, għandna kandidati illi fl-opinjoni tagħna jilqgħu l-aspirazzjonijiet tal-poplu Malti hawn ukoll. Ġieħ Mikallef dan il-programm, ovvjament il-counterparti tiegħek fil-Partit Laburista qal li din se tkun elezzjoni diffiċli għall-Partit Laburista. Ġifri, se tkun elezzjoni faċli għall-Partit Nazzjonalista. Naħseb li l-Partit Nazzjonalista dejjem ra kull elezzjoni bħala elezzjoni diffiċli u dejjem ħadem għal kull elezzjoni biex iġib kull vot possibbli. Kull vot mhux għall-Partit Nazzjonalista, ma kull vot li jiġi għall-Partit Nazzjonalista huwa vot għall-pajjiż. Dejjem hekk ħarisna lejn l-elezzjonijiet mhux inqas lejn din l-elezzjoni, qegħdin naraw lejn din l-elezzjoni b'importanza kbira li trid tkompli ssaħħaħ il-vuċi ta' pajjiżna mhux biss f'pajjiżna stess, imma anka fl-Unjoni Ewropea. U track record li għandu l-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew u fl-isferi kollha fl-istituzzjonijiet kollha tal-Unjoni Ewropea kienet vuċi soda illi tat riżultati konkreti u effettivi. Minn surveys li saru f'Malta, mhux surveys ta' analiżi ta' surveys, bħal m'għamlu ċerti nies, juri li hemm numru kbir ta' nies li f'dal-mument partikolari ma jixtiequx jivvotaw. Jista' jkun li jagħżlu biex jixtiequ jivvotaw.
Di tinkwetak? L-astenzjoni huwa dejjem parti mill-proċess elettorali. Jiena nixtieq lin-nies jesprimu l-vot tagħhom. Għaliex? Għaliex min joqgħod id-dar qed iħalli lil ħadd ieħor jiddeċiedi għalih. Aħna nemmnu li għandna lineup ta' kandidati li jistgħu jirriflettu l-aspirazzjonijiet ta' dak il-votant li jibqa' d-dar. U allura l-appell tagħna hu li dawk li jkun li jixtiequ jibqgħu id-dar joħorġu jivvutaw għaliex altrimenti se jivvota ħadd ieħor għalihom u jista' jkun li se jeleġġi lil ħadd ieħor li mhux neċessarjament jirrifletti l-ħsieb jew l-aspirazzjonijiet tagħhom. Jibqa' l-fatt li l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew mhumiex elezzjonijiet nazzjonali. Hemm jibqa' l-fatt ukoll li huma elezzjonijiet importanti però. Huma elezzjonijiet importanti. Forsi diffiċli biex nistaqsik din mistoqsija llum. Imma kif se tinterpreta vittorja u telfa llum? Mhux wara issa ngħidlek. Kif tinterpreta vittorja fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u telfa fil-Parlament Ewropew? Jiena ninterpreta r-riżultat kif jiġi. Naħseb li l-partit vittorja u telfa. Le, il-Partit Nazzjonalista, le, l-interpretazzjoni nħalliha lil ħadd ieħor. Alfred Sant għamel interpretazzjoni ta' referendum. Jiġifieri tgħid li l-għadda tal-elezzjoni, il-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni mhux se jagħtu interpretazzjoni. Nagħtu l-interpretazzjoni. Nagħtu l-interpretazzjoni. L-interpretazzjoni li dejjem ta' il-Partit Nazzjonalista kien li jirrispetta d-deċiżjoni u l-vot ta' kull individwu. U hekk biss nistgħu ninterpretaw il-vot, ma nistgħux nilagħbu bir-riżultat, aħna rridu nirriflettu, aħna rridu nanalizzaw ir-riżultat kif inhu. Tradizzjonalment imma kien hemm meta nħarsu lura lej l-aħħar snin. Kien hemm ħafna diskorsi ta' dan it-tip. Miż-żewġ naħat, miż-żewġ naħat. Rajna l-Partit Laburista jinterpreta r-referendum. Le, jiena biex biżgu ma nġiġ akkużat. Għalli kien il-leġittimu wkoll. Le, ma mhux jinterpretaw, jgħidu li se jrispettaw id-dritt sovran tal-elettorat. Partit Nazzjonalista dejjem. Mbagħad jispiċċaw ftit li xejn jieħdu azzjoni. Il-Partit Nazzjonalista dejjem irrispetta d-deċiżjonijiet tal-poplu u dejjem kienu wkoll fuq in-naħa tal-poplu, partikolarment f'dawk id-deċiżjonijiet ibsin. Fl-indipendenza, fis-ħubija ta' pajjiżna fl-Unjoni Ewropea. Għandik eżempju, Charles, x'għandi provonejt. Għandik eżempju. Fin-96, il-Partit Nazzjonalista tilef l-elezzjoni ġenerali. Il-kap tal-partit baqa' Fenek Adami. Konsekwentment fin-98 il-Partit Laburista tilef l-elezzjoni ġenerali baqa' Alfred Sant. Ġifieri hemm tendenza fil-politika Maltija li ħadd ma jirresponsabilità. Id-differenza hi li bejn in-96 u n-98 baqa' qegħed Fenek Adami u rebaħ l-elezzjoni ta' wara. Alfred Sant, meta baqa' kap wara li tilef l-elezzjoni, tilef l-elezzjoni sussegwenti tal-2003. Il-slogan tal-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew huwa se jġib ix-xogħol. Flimkien iġibu iżjed xogħol għalik. Lil mis-slogan, kif se jġibu x-xogħol? Aħna nemmnu illi x-xogħol hija t-tema kruċjali għal dan il-pajjiż. Minkejja li aħna nemmnu fl-edukazzjoni, ma l-edukazzjoni hija dik l-għodda li s-saħħaħ u ġib xogħol ta' kwalità aħjar. L-ambjent l-istess, jekk aħna jkollna ambjent aħjar, finalment iġib iktar xogħol. Pajjiżna fis-ħubija tiegħu fl-Unjoni Ewropea kien garanzija biex saħħaħ ix-xogħol f'pajjiżna. Xogħol ta' kwalità aħjar. Rappreżentanti nazzjonalisti fil-Parlament Ewropew. Kif se jġibu? Iva, pereżempju l-preżenza ta' deputati Ewroparlamentari Nazzjonalisti fil-kwistjoni tal-Work Time Directive kienet impenn favur ix-xogħol, impenn favur l-aspirazzjoni ta' dak li jrid jagħżel. U allura it-tema tagħna mhijiex biss riflessa fl-impenn ta' dawk id-deputati illi għandhom jitilgħu jew illi għandhom jiġu eletti fil-Parlament Ewropew, imma huwa commitment ta' partit li jrid ikomplijati xogħol kwalità ta' xogħol aħjar u aktar xogħol għall-familji Maltin u Għawxin. L-aħħar 30 sekonda, l-immigrazzjoni kemm se tkun importanti f'din l-elezzjoni? Naħseb li l-immigrazzjoni hija fuq fom kulħadd, m'għandix tkun ballun politiku kif għamilha l-Partit Laburista, m'għandha tkun ixu nazzjonali li għandna naħdmu jitfit. Fil-ġimgħat li għaddew rajna li l-Partit Laburista ma ħadimx spalla ma' spalla mal-Gvern, però rajna li l-Gvern jaħdem spalla ma' spalla mal-poplu Malti u mal-Unjoni Ewropea. U meta jkollok vuċi soda fl-istituzzjonijiet iġib ir-riżultati li huma fl-interess ta' pajjiżna. Paul Poċervir, Ingusek tal-ġejt Reporter. Grazie.